Kristin Kakija missir ta' 31 sena minn ħal safi tilef ħajtu war li matul il-lejl kien involut f'ħabta hedon bejn żewġ teksis f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħa l-ħabta tal-kwarta tas-sibt filgħodu fit-triq Bur Marrazz San Pawl il-Baħar. Fl-istess inċident, raġel ta' 59 sena miż-Żejtun li kien qed isuq it-taksi l-oħra jinsab ukoll fil-periklu tal-mewt. F'din it-taksi tal-għamla Peugeot Expert Traveller kien hemm erba' passiġġieri oħra li huma kollha barranin li sofrew ġrieħi ħfief. Kawża tal-impatt qawwi bejn iż-żewġ vetturi waħda mill-karozzi spiċċat taret għal diversi metri fuq bankina. Il-persuni kollha nħarġu mill-vetturi wara ħidma minn membri tal-Protezzjoni Ċivili u numru kbir ta' timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei. Għal xi ħin it-triq inqalqet għat-traffiku sakemm saru l-investigazzjonijiet tal-Pulizija immexxija mis-Supretendent Walter Spiteri u mill-Ispetturi Pier Guido Saliba u Clayton Camilleri. Intant b'reazzjoni għall-mewt traġika ta' Kristin Kakija li huwa wkoll soldat, ir-residenti ta' ħal safi bdew jibgħatu l-kondoljanzi tagħhom lill-familja Kakija. Bosta ddeskrivew lir-raġel bħala ġojjel u qalu li kien devort lejn San Pawl u li kellu mħabba kbira lejn ħal safi. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.